tidħol fil-missjoni tagħhom bit-talb u bis-sagrifiċċju u huma jidħlu fil-missjoni tagħha billi jqazzu l-qudies għaliha. Mela mhix sempliċiment talba l-qudusija tagħhom, Terest tmur pass lil hinn. Terest li kellha vokazzjoni kienet tħoss is-sejħa li tkun missjonarja, però is-sejħa tagħha kienet tkun fi klawsura, permezz tas-saċerdoti saret missjonarja għaliex qasmet fil-ministeru tagħhom. Naħseb hawnhekk Terest turina ħaġa li hija ħafna sabiħa u importanti wkoll. Il-nommijiet spiritwali tas-saċerdoti mhumiex biss biex jitolbu għas-saċerdoti ma biex jidħlu fil-missjoni tas-saċerdoti fuq il-livell ta' talb u l-livell ta' sagrifiċċju. Allura l-appell tiegħi huwa dan, intom li tħossu s-sejħa li tkunu nommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Irrealizzaw li l-mulejrit jinqeda bikom biex titolbu tagħmlu l-ġid lin-nies kollha li dak is-saċerdot jiltaqa' magħhom. Tirrealizza li meta inti titlob għal saċerdot inti tkun qed titlob ukoll għal tant nies li dak is-saċerdot ikun qiegħed jaħdem magħhom. Tirrealizza inti illi meta tmiss il-ħajja ta' saċerdot bit-talb tiegħek kun qed tmiss dawk il-mijiet tarwieħ illi ikun qed tmiss magħhom huwa. Kemm sabiħa tiegħi din il-vokazzjoni tal-lummijiet spiritwali għas-saċerdoti. X'ġid kbir jistgħu jagħmlu għall-Knisja, mhux biss biex ikollna vokazzjonijiet qaddisa u vokazzjonijiet ġodda, imma wkoll biex il-ħidma tas-saċerdoti tħalli il-frott. Ejjew nilqgħu din eżistieħi, kunu ommijiet spiritwali li tweldu saċerdoti ġodda fil-Knisja kif tgħid Terest tal-Bambin Ġesu, irridu nagħmlu saċerdoti li jridu jħobbu lil Ġesu, però fl-istess ħin tkunu wkoll apostli tal-apostli u apostli mal-apostli u nagħmlu dan il-mulejja tinasli.